Fl-isfond tal-mota mnik tamel-inipen tal-Konkatedral ta' San Ġwan u l-bnadar mezzas tal-Iżew u s-sema bluċar ingħata l-aħħar tistima l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Arċisqof maħbub mill-Maltin u l-Awċin u barra minn xtutna li tul id-79 sena ta' ħajja ma milx ħlief iħennu jħobb. Fl-aħħar sigħat huwa kien espost tal-qima fl-oratorju tal-Konkatedral ta' San Ġwan fejn mijiet ta' persuni selmu lir-raj spiritwali għall-aħħar darba. 56 sena wara li huwa ġie ordnat saċerdot, mijiet ta' persuni ħonqu l-Konkatedral ta' San Ġwan u anke bis-switu sabiex jagħtuh l-aħħar tislima f'dan il-funeral organizzat mill-Istat u l-Knisja. Kienu nofs il-lejl neqsin 5 ta' 3 fil-għaxija, ftit minuti qabel il-ġurnata elbet għal-jum San Ġusepp, meta Patri Pawl ħa l-aħħar nifsijiet ta' ħajtu sabiex għadda għal-ħajja ta' dejjem. Fil-Konkatedral kien hemm preżenti l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono, flimkien ma' żewġa Dr. Anthony Spiteri de Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela flimkien ma' martu Dr. Lidja Bela, raba ta' Monsinjur Cremona u għexieren ta' saċerdoti. Fil-Konkatedral dew għalhekk tal-kant ta' qatt ta' patrijiet li tawh l-aħħar tislima kif verament xieraq. Preżenti wkoll mijiet ta' sorijiet u saċerdoti fosthom dawk mill-familja Dominikana li Monsinjur Cremona kien parti minna. Familja mnikta hekk kif qed tibki wieħed minna, Pawlu Cremona, li kien serva bħala l-provinċjal tal-Provinċja Dominikana Maltija, kif ukoll kellu rwol tal-formazzjoni tan-novizzi u l-istudenti Dominikani fir-Rabat. Fl-omilija tiegħu l-Arċisqof preżenti Charles Scicluna għamel aċċenna l-umiltà li dejjem wara, dak li ħafna kienu jafuh bħala Patri Pawl, e kif ma kienx jaf ħlief imħabba. Żied jgħid kif frażi li kien jgħid l-Arċisqof Emeritu kienet ħabbejtkom u ħabbejtuni, u tenna kif din il-frażi dejjem kienet toħroġ minn fommu b'sinjal ta' qalb tajba, e kif kien xempju tal-imħabba u kien jagħti qalbu lil dawk kollha li kien jiltaqa' magħhom, anke fil-parroċċi fejn serva bħala kappillan, fi gwarda manġa u f'taslima. U verament kienet toħroġ minn qalbu dik il-kelma żiża li biha nibqgħu niftakruh. Ħabbejtkom u ħabbejtuni. Kienet faċli tħobb lil Patri Pawl għaxu kien imħabba. Kien għal kull wieħed waħda minna laqa sabiħa ma' persuna li fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tbattlet minna nnifisha u ħalliet lill-Alla jgħix fiha. Hawnhekk kien nunzju apostoliku għal Malta l-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Savio Ontajfaj ara l-messaġġ li kiteb il-Papa Franġisku nhar il-ħamis 20 ta' Marzu fejn festqar li jinsab imnikked bil-mewt tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Waqt li bagħat il-kondoljanzi sinċira kemm lill-Arċisqof Charles Scicluna, lill-familja Dominikana, lill-familja tiegħu l-poplu Malti, Papa Franġisku ringrazzja lil Alla għad-don tal-Arċisqof Cremona u għas-servizz li qiegħda fedelment fil-Knisja ta' Malta. Preżenti kien hemm ukoll l-eminenza tiegħu il-Kardinal Mario Grech. Anġli tal-mulej ejjew il-qoħ. Wara din l-aħħar tislima preżenti katavre f'katedrali pakkjat minn kjalija sa madwar 500 persuna, il-kortejo funebri mexxa tul it-triq prinċipali tal-Belt Valletta, fejn saret tislima xierqa minn ta' saċerdoti u abbatini. Għal-ħabta ta' nofsinhar il-qini pereġgħu daqqu l-istess mota, din id-darba għall-aħħar darba, b'tislima lil Monsinjur Pawlu Cremona, saċerdot li kien tant għal-qalb il-Maltin u l-Awċin, hekk kif kien ir-rajta dan il-poplu bejn l-2007 u l-2014. Hawn imbagħad il-funeral u d-difna ssuktaw b'mod privat, fejn il-ġisem tal-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona ittieħed fil-Knisja tal-Madonna tal-Aru ta' San Dominku fir-Rabat, fejn hemmhekk saret id-difna. Patri Pawl, Malta għawdex illum isellmulek. Pajjiżna tilef raj spiritwali li ħalla biżġid f'pajjiżna. Malta għawdex grati lejk u lejn dak li jintamilt. Striħ fis-slim, ħabbejtkom u ħabbejtuni.